Kemm ilu l-infetaħ ix-Sheltered Employment Training Hub ma' 300 persuna b'diżabilità għaddew minn proċess ta' taħriġ intensiv u sabu post tax-xogħol. L-għada li kien iffirmat il-Memorandum of Understanding bejn l-ITC, il-Kamra tal-Kummerċ u l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem li se jwassal għall-implementazzjoni tal-liġi li iktar kumpaniji kbar iħadmu persuni b'diżabilità, il-Prim Ministru żar il-ħabb u ltaqa' mal-persuni li bħalissa qed jagħmlu użu mis-servizzi tal-Fondazzjoni Lino Spiteri. Servizz li jingħata għal żmien transitorju sa ma jinstab ix-xogħol adattat. Nathan Farrugia, direttur eżekuttiv tal-Fondazzjoni Lino Spiteri, fisser kif dan iż-żmien jitqablu l-bżonnijiet ta' min iħaddem u l-karattru u l-abilità tal-impjegat prospettiv. L-ammont ta' intervent minn ħatana huwa intensiv, għandna l-job coaches li jkunu magħhom anke meta jmorru fil-kumpanija fl-intrapriża barra minn hawn u dak huwa l-antana ultimately ġifieri aħna kemm jista' jkun in-nies jridu jiggradwaw minn hawnhekk u jmorru fid-dinja tax-xogħol. Però mbagħad nibqgħu nisostnuhom bil-job coach. U dik tgħin ħafna biex l-employer ikollu sorħan il-moħħ li għandu lejnuna għal forsi ma jifhimx fl-aspett ta' diżabilità, kif ukoll għall-impjegat li jħoss li għandu xi ħadd li jista' jirreferi għalih meta jkollu xi problema. Dan is-servizz wassal biex iktar persuni li ħadmu fetħu l-bibien tagħhom u qed jagħtu iktar opportunitajiet ta' xogħol lil persuni b'diżabilità. Wieħed minnhom huwa Carmenu Desira li permezz dan il-programm iħaddem għadd ta' persuni. Hekk tkun tara fuq il-lan tax-xogħol x'jista' jipproduċi, tkun tista' titrenjah, tkun tista' tara blażat il-kapaċità tiegħu. Hekk anke l-volum, kemm jista' porti ħinijiet. Minn hemmhekk inti mbagħad tkun taf u tikkwalifika it-tifel tgħid isma' dan għal dak ix-xogħol tajjeb. Il-Prim Ministru esprima sodisfazzjon li l-proġett ambizzjuż li ħafna kienu xettiċi dwaru qed jagħmel differenza fil-ħajja ta' dawn il-persuni u l-familjari tagħhom. Stqar li dan mhuwiex servizz ta' karità jew post fejn persuni b'diżabilità jgħaddu l-ħin, imma huwa l-muftieħ li bih dawn il-persuni jiksbu l-indipendenza tagħhom. Għaliex l-indipendenza mhijiex kunċett imma stil ta' ħajja li possibbli b'impjieg adattat u residenza fil-komunità.